Il-ġurnal il-nazzjon kiexef kif Roberta Bela kossa kollox irritizom il-pozizjoni tijaw fit tmexxija tal-Liber u Serja jamel dan billi jahdem kontrasħabu stess. Danek kif diversi sorsi mit-ċentru nazjonali Laburista et jajdu li ramawna attart edha friskju li titneħħa minn president tal-partit Laburista. F-Settembru li se jisiru elezzjonijiet interni fil-Partit Laburista, wara li Roberta Bela ħabbar li Daniel Mikallef se jispicċa minn deputat mexxej tal-partit. Dan il-pas kim mistenni pala parti minn sforz biex jirġaj jorganizzat mexxija tal-Lejber wara r-riżultat dizappuntanti fil elezzjonijiet li jaddew. In-nazzjon kiexef li Roberta Bela tiwza dawn l-elezzjonijiet interni biex inħil il-Ramona Attart minn President tal-Partit Laburista. Din il-mossa skonsorsi minn-Partit Laburista maħsuba biex għabela juri li jatiħu Meta fil-verità, et jaħdem biex li dal pozizjoni tiegħu pala mexxej tal-partit. Diversi sorsi fil-Partit Laburista sprimaw it ħassib tagħhom li Roberta Bela tjagħmel minn kollox biex iżomm il-kariga tiegħu, inkluż billi jaħdem kontra dawk viċin tiegħu. Fl-istess waqt jidher li Abela tipjana tibdilit fit tmexxija biex juri li qed jieħu l-affarijiet bis-serjetà. Iżda l-veritaj li dawn it u huma biss biex iżommpostu. postu.